L-impjiegi rreġistrati bħala full-time u part-time bħala l-impjeg ewlieni tagħhom żdiedu b'7.6% u 3.9% b'mod rispettiv. Dan ħareġ minn statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO bbażata fuq tarif amministrattiv mogħti minn Jobs Plus sa Ġunju li għadda. F'numri tanġibbli, l-impjiegi rreġistrati bħala full-time fuq 12-il xahar żdiedu b'19,165 għal total ta' 272,180 impjieg. Fl-istess waqt, il-qatt full-time naqas b'79. L-aktar żewġ setturi li rreġistraw tkabbir fl-impjiegi full-time kienu dawk tas-servizzi amministrattivi u dawk tal-akkomodazzjoni u tal-ikel. Il-maġġoranza assoluta taż-żieda fl-impjiegi kien fis-settur privat bi ftit aktar minn 19,000 filwaqt li kienu biss 81 impjieg ġdid fis-settur pubbliku jew 0.4%. Il-persuni reġistrati bħala li jaħdmu għal rashom żdiedu b'743 meta mqabbel ma' sena qabel. Meta wieħed jara ż-żieda fl-impjiegi għabbażi tal-ġeneru, id-differenza hi waħda negliġibbli hekk kif il-ħaddiema irġiel f'impjieg full-time żdiedu b'7.8% u dawk nisa b'7.3% mis-sena ta' qabel. L-impjiegi rreġistrati bħala part-time żdiedu b'7.1% f'temp ta' sena. L-akbar żidiet kienu fis-setturi professjonali, xjentifiċi u tekniċi u s-settur ta' trasport u l-ħażna. Dawk li għandhom impjieg part-time bħala xogħol ewlieni tagħhom irreġistraw tkabbir ta' 3.9% għal total ta' 43,023 persuna. Żieda notevoli ta' 10% ġiet irreġistrata f'dawk li kellhom impjieg part-time u ieħor full-time, dawn laħqu total ta' 40,599 persuna.